Komplementa tal ħat it-tajjeb li l jina markat soppajr di il-għakum programmiħor t-kulla L-lum tkulla għaddi ġimgħa qabel il-maratona li aħna namlu hawnhekk fuq RTK 103 għaddar tal-Providenza, ġiviri il-programm tkulla il għaddi l-ġimgħa dieħla ma nkunux magħhom, però nkunu magħhom lura il ġima tawara fit-tieni il-ġimgħa ta' Diċembru. Ġimgħa qabel il-ġimgħa qabel din il-maratona tant importanti li tant ikun jinna nippreparaw għalija. Miej għandi direttur ta dar tal-Providenza Vader Martin Mikallef. Bonġu Vader Martin. u kollha ta' ġejta waqt il-programm. Għidħina n-tkermu għaberti t-il-programma, konx t-immagġin għal-għandek ħajtek b-bizji ma' b-bissad, naħsef għomet t-għadħi. ma' ħajja impenjata ħafna l-ħajja tija, kanke minnħabba t-il-kariga li għandek, pero l-mistoqsija li x-ċtaqt li x-ċtaqt namillekija. Inti għal-ċsirt għassis? Għinu kalli t-siju għassis. Minħalluqa. Aħna minħalluqa u jisu kien roll model għalli għan jidu ek. Ovvjament, unbat, anki sekundarja kienet is seminarju dak iż zmin kien jemdun Franz Bonici, direttur tal vokazzjonijiet kien jorganizzilna l-għat fuċar, kien jizistu ħafna l vokazzjonijiet um, Ovjament, um, Ovvjament, kien hemm koll dun Franz Bianco, li sfortunatament ilu ħafna ħallina mit fletta ta' 40 sena. U kif wasalt fil-fon 4, mit t ċumbum, 53. U kont-impressionajt ruħi. Bin l-amontan is ġew jarawħ, bħala katafru, ovvijament. Specialmente, zazax, speċi u t anke mill-min dik-dema majnijom, li dan għamil ftit differenza fħajietom. U dakollu kompla jeni, anke ovvjament konti l-mużew, l-mużew tiħu formazzjoni ta' ħafna U jisu għemmi għumbat konfermajt s-sejħa l-nimxif din it triq Ovvjament, għumbat għara s sixform għamilt l-screening neċessarju u bdejna s-seminarju fil l 5 ta' settembru tal-elf

filosofija, BA filosofija. Un bat let snin teologija, STHB, un bat namlu sente oħra liċenzjat fil-pastorali, su masters fil-pastorali. Illum il-filosofija -il -fil u teologija u um, um, ma kors wieħed STHB bis u għallura snin naqsu. Pero ġviri ma jiddispjaċini ġej minn dak iż-żmien li għaddejna seminarju fl-imkien għal-kem fil-bidu u twil ħafna, ma tu tara ħadda bħal ħolma. Eżatt, bħal kulħadd. Kien żmien sabiħ immens, diversi esperjenzi vari f'diversi parroċċi, f'diversi entitajiet tal-Knisja u tal-Gvern. Tiltaq ma' ħafna nies u tkompli konferma s-sejħa tiegħek il għaliex il-pastorali man nies kien għaddejjem xi li toġomni mhux ta' tindedika ħajti Għammurru għal-pawza qasira, ma t-nisimaw kanzunetta, għara aktar dwar din l-esperienza tijak tri inti fader Martin il-ħaqsa xerdoti b'Awmana. Plus għamer lajs, meri rows mallija, u jħed mandamenti u għati kelma boħra ġifiri. Koso il-kanzunetta ta' meri rows mallija t-ek seri komandamenta xteħd bħudil samer lajs. Konna kelmu fuq it-triq biex inti s triq twila u kont għafna zmin t-kunu t s-seminarju muxek. Ekku. Ġifiri x barra l-esperienzi seri, l-esperienzi spirituali, inti anki dal-axħar s-saħammurali, ktar tartu koll, xriċ ktieb

mal l ġifiri barra xipras par li konna namlu kienet esperienza sabiħa. Darba niftakar kont il-baħt kejk kienek la tal-parroċċa ta' għar, baħt kejk gbir, tlajt biħ, ovvjament kif buħ kol bieċa minnu, ma lajgis bieċa. Imma jenu tila t-tara xnaqqa b'kollo u għaddija dal-kejk s kollu ġifiri. Kulħabba birriħa. Ekku. Kulħabba Peres, Ija tri twila u koll. Inti, f'disa snin, ġili kellek dubi, jek din tajba jew jek għandu xirġa jibdilek. Ovvjament, il-żmien ta' seminarju, a zmin ta' discernement. Inti, tiltaqa ma' rettur, ma' regolari ma' direttur spiritualitijak, direttur spiritualit ta' seminarju u anke mal psikologu residenti li kien fader Paul Gallia u flimkien maħħom tid disċerni um, s-sejħa um, ma li xie moment x dubju, um, imma s um, daw superiori taħna kienu jgħinuna biex speċi namlu lażla it-tajba um,

Imma biex mbagħad um, biex tażel li k mulej jkun lejt tkun lest offrija biex tkun tista' tingħat l-oħrajn. Il-vokazzjoni ta' saċerdoti hija vokazzjoni ta' ħafna sagrifiċċju. Waħda mill-affarijiet li semmejt issa hemm ukoll affarijiet oħra għandek il-vot tal-ubbidjenza li inti meta jibatu li jgħidulek isma' titmur hemm. Bik ma tantx imbagħad ibi. tifhem. Allura hija barra li hija ħajja fejn inti pratikament et tati li kien nifsek li l-ħatti jħor. Minna li ġenti jietem, kważi l-ħin kollu għal-ħatti u fil-kasti għak, iktar speċjali, ġenti barra l-inti saċerdot, meċxu koll id-dar tal-providenza, l-ura et tati li li kien nifsek li l-ħatti ħafna iktar. Titċaħat minn ħafna affarijiet. Itċaħda min dawk l-affarijiet, min l-affarijiet tal-ħajja, min l-affarijiet tal-ġisem li jibdu l normali. Xittik minn naħal kull s-sagrifiċi taħħa, mux jek, ġifiri għan kħil-ħajja fi ħafna ħafna sagrifiċi ħafna t qalb u tluħu nżul bħal kull vokazzjoni għara. Pero s-sejħa ta' saċerdot miex inqas u inti dit blajnuna u s-sapport li s-sip man tħattijħor, ma t-speċjali saċerdot isħabek, inti t-istatimxi din it-triq bitluħu nżul taħħa mut tajjeb. Um, li tinata l oħrajn hija xi ħaġa sabiħa um, ħajtek għall oħrajn hija xi um, ħaġa li, li dejjem oġbitni u dan li provajt nagħmel ġifieri kull fejkont kont fil-Ministeru Saċerdotali tiegħi dejjem provajt nati li na l-nifsi għal dawk li l-mulej sejja li biex naħdem maħħom. Fejn kontin tijek, għabel, għabel. l parroċċa kienet il-parroċċa tal-Ibraċ, fe' għamil terba snin bħala viċi, kienet esperienza sabiħa, mens, ħafna nies. maħafna njess, kien joġobni ħafna d-berik, għax t fid dar taħħom, t magħhom, maħħom, kon ħafna għamlu ħafna korsijiet ta' kana, għas ħafna iltaqa maħafna Um, kellna diversi gruppi, zazah, adolescenti, mizzewġin, um, kienet esperienza mill-lisbaħ. Unbat um, mort kapillan xalħaxa, um, fejn uh, n-nisu kol kienu um, komunita sabiħa ħafna, li ħad um, gost naħtem maħħom, u um, bat, mort il-parroċa taw bitilajn, għamil t-let-snin, għamek, Unbat wara dawk it tlet snin l-isqof sejjaħ li biex immur id-dar ta' Providenza fejn s-sennieħ 15 sena. Rija, bazikament, barroċċa uħra, bazikament, muxek, għaxe muħafna. ċorta, għidir barra mid-darb għajt n-involvi ruħi fil-parroċċa ta' s-sġiwi, u s-sadalla ħarru kol għajt n-involvi ruħi fil-parroċċa ta' l-imtarfa. Eżatt, iġi kellek ġiro ġiro tondo naqa mhux ħażi minn ħallu differenti tiltaqwa nis differenti u tagħmel esperjenzi differenti. Ħammur għal pawża qasira oħra, un mbagħad inkomplu nitkellmu dwar aktar affarijiet interessanti ma' Father Martin ibqgħu magħna. Tħalta hawnhekk programm konna qed nitkellmu wisek gburi ħafna li inti minħalluqa. Ekku. Fond ħafna tar raħalti tiegħek hekk inti. X'inhuma l-memorji tiegħek bħala tifel Bħala għazux fi r-raħal tijak, fi r-raħal taħalluqa. Ekkol, kif dġad t siju li kien assis, u kiteb l-istoria taħalluqa, bħalluqa n-insaġ r-għajieta. Santaj uħra, idda l-kitib 50 sena l inkiteb Ġil-kjew jgħen, l-kotba d-war l-istoria taħraħal, naħsef ma taċmatanġ kien għawqa bħadu kitib valido ħafna. Um, minn dak iż law kien hemm ċertu skoperti, pereżempju ta' min l-istatwa, titolari, eccetera, li kien għadu ma sabiex um, fir-riċerka tiegħu. Um, u Mbagħad ukoll raħal fi gwerra fejn um, sema testimonjanzi ta' nies li għaddew mill-gwerra -mil u għadda mill-gwerra wkoll u ġabar daw it-testimonjanzi li kikullu minn tilfu. Um, u Anka u t u nanniet jitkelmu fuq il-gwerra minn u l-istorja tal-familja, l-istorja tal-raħal, daw l-affarijiet ġaluk t-kber u t-ħob ħafna raħal tijeg. ovvjament. issa il-ni maqtuħ minn għall-luqa għalix ovvjament il-ħidmiet pastorali tijeg ma kienux f'dan ir raħal però għed mill-izbaħ, mill-żewċa farijiet zbieħ li jiext f'dan ir raħal kien l-esperienza l-mużew,

Imma ġifiri melli jkunem xaġa ġdida, ġifiri slides bil-proġekter u filmati minn kollox, ġifiri konna ngawdu it folija taħna għana b-mod ta' l il u l Kienet it-tini dar ta' l-bahar. l darba konna għadni t ma' ministru Clifton Grima, u deputati Van Castillo, li istess għallu, għallu l-mużew, kem kienu jadduħin il-mużew, kolli ġifiri. Kwasi mit-nejn salħat, Tifem, jim ma konċu mur biss, s-sift fil ħodu Imma, jgħak kien kunem minn sħabi jmur jgħabu l-futbol u kolli, ġifiri, kien zmin vera sabiħ. Jim ma kellix walking distance, imma, għallu ma kienx gbir dak il-zmin laqas. Ġifiri, kolla nintuqaw għemmek erba darbiz fil ġimma jow iktar. Umbat, esperienza għara sabiħa kienet fil-sena barra, ta' seminarju għara. Ittilat sena ta' seminarju, namlu sena u jimmorru naħdmu ximkien u jinn u seminaristi jħolli mbat ma kompliċ konna waqqafna grupp ta' zazax. Ma kienem xejn dak iż-żmien u bdejniħ mill-bidu kien hemm ħafna li kont nagħlimhom il-mużew li kienu ħarġu. U allura morna sal-bandli, iltqajna ma' xi erba minn. X'inti kont tgħallem il-mużew. Ejja. Ma bażda fit-tliet snin kien hemm minħareġ u hekk. Laħqu hekk. U konna morna tal-band li ma l-omess maħna, grup t-għum għafu ta' zazax t-ġuħu, għala għadna tim ta' lider, subdejna. U kini kolna madwar 80 persona, 80 zazax za za za, uħod għazwa, kull-nar ta' ġima, Talba f-i x organizzaw kbira, xi ħarġar jew il baħar jew ma' nafxiex, jow xi disco, jow da. U kienet x-sanam l-lisbaħ li, un-bat, il leaders li konna formajna komplew din il ħaġa u għada għaddeja sal-lum għal-grazzi tal-lum għem komitat tajjeb anka li assoċjazzjoni mhux governativa u koll li għattamil ħafna u ħafna ċit u dakiz zmin kim verament zmin sabiħ nittta maħalla f-tit frottu koll. Xtif sakar mill l iskola kont mur l iskola primarja taħalluqa? Ekk, l iskola primarja taħalluqa, l-ewwel teacher li kelli kienet Emma Kamilleri dak iż-żmien li ftit wara żewġet u kellna um teacher oħra. Xi sema nsejt. Għax meta jiżewġu dak iż-żmien kien jifuq. Ġejta Emma oħta iż-żewġet li tsiju tiegħi allura għadna inkuntat sallu. Għadha ħajja ġifi. Mela, mela, mela miżorrie. U mbagħad wara kellna Miss Grek għadha ħajja wkoll bambin qed jagħmor min, min kienet fil-year U s-sabi, dak iż-żmien konna sal-of sinar, un-bat nerġu l-ura f-sija un-ofs. Morru d-dar, Morru bil-mixi, jgħu t l-mami għalina, un-bat nerġu namlu sal-erba. Imma billi di kienet tawċija biex jirħu l-vapur. Il-ġima kienet it-laqa Kienet l skola sa' t Allura nibqaw l-iskola. Ma t il-break. Bejlof sinar u s-sija u nofs ma t il-break, unnispiċaw kmini, kħed tins l-nasil. Unbat um, um kellna l surlino Gatt, għadu ħajju kol sallum, nsallim l uminaw juqad birkir kara, kim minnħallu għamma juqad il kara. Jien ħafna fil-parroċċa ta' San Giuseppe ħaddim, għamilna sentejm jow. Ija, u kien verament għallim tajjeb, imma l-iktar li għan li jeħdu għost, kien ħafna science, u kien jgħallimna kif namlu Dynamos u dal sodallop um, u kien jgħarralna Treasure Island bil-Malti. Jekk noqogħdu bil-għaqal jagħmlilna dik in-nofsija jew tliet kwarti jaqralna Treasure Island bil-Malti. Kona vera neħdu gost. Um, kien jgħallimna ħafna l-istorja ta' Malta, kien jagħmlilna ħafna stampi fuq um, politika periodi importanti tal-istorja ta' Malta. Umbat kellna teacher sfortunatament mietet dal-axħar u koll li pal-lista muxiet iġini mizda bono, skużawni, mizda bono, antida de bono, illi kienet verament teacher tajba u fost laffariet li għal kien l-innu ta' Franza, għax id li namlu proġekt ta' għaldin din sena sena fuq Franza u ktibna l-ambasċatriċi ta' Franza u batetilna il fuq Franza u l-iktar ħaġa li ħadd gost l ambassatriċi mal daw il-pamflis li batetilna fuq Franza Kitbet Mr. Martin Mikallift. Kuna dek għizajri Mr. Xabbi. Il-Messir, eżat, eżat. Ekk, l-ambasċatri. U bħadġiet għall exhibition li għamilna. Ija. U xaħġuħra u koll, dakizmin, kull-nartħiġimma, k'n kunem duned i borċu l-ovir jgħra l-Vangelo, jispiegaħ, għatfall, fuq ur-rediffusion, u kuna nisimuħ, u bħad kuna namlu proġekt, impinġu dik l-istampa tal-Vangelo, u ninkbuċa ħagġa mel-Vangelo jien kont nħobb imbinġi u mbagħad daħlet u nnar xi kompetizzjoni u kont ta' mirtu mill-Ministru tal-Edukazzjoni ta' dak iż-żmien għadu għandi l-aħħar sena is-sitt sena tal-iskola kellna s-Sur Manġon li mietu koll xiftit snin ilu, sfortunatament, mizzurri li kien għall verament tajjeb. Niftakar darba l-inspektor, kien minnħallu għaw kol, kien missi l-wahda mill-li kienet maħna, ġek li n l-lum teħx California u maħadna f-kontat u da kellu jgħam lezzjoni u dim l-inspektor, u niftakar meħtaħarreċ l inspekter għad bil-għeda jgħom li din il issija ma l inspektor għaddit bieċ il ġito ovvijament, xaħna għadna bilaqal ma trabil u ġibna tajjeb u fil-fat minn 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 li minn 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 li l minn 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 xie ftit ta' lo ilu għamilna reunion u għaddan il toqaw sal-lum. Ovvijant, mux ma' xie ma l-għal darba mill-klassi ta' Ja ħaġa sabiħa mens, u daw l-affarijiet li tanti ġib memori, ħattek fi vjaċ sag twil, ta' meta kon zaħir, u minn memori ma tajjeb li tiftakar il dawin n-nis u koll li bċi moti u jħor kunu laqtulna ħajitna u għamlunna ħafna ġit. Għamrun nisimaw kanzunetta sabiħa ħafna, ninja kanzunetta minn għawdex, inti l allima minn għawdex, ma konċna fi nġivi ma preparajti ġalik, dan u għagrup Joy Givers għandhom ħafna kanzunetti sbieħ, fostom dil l-ħarġet dan l-axħar jisima il-maħtek id-dwejra. Joy Givers il-maħtek id-dwejra. Inti tħobb il-sifer, fader. Jina tħobb il-sifer, mort postijiet, mort Kuba darbtej. Kuba, nishtiq jimmur Kuba. Ekkox, metta kont kapilla u witi minna ġemella ma parroċċa dedikata l-Santanna, fil-Dioċi ta' Santa Clara. Dak izmin kienem fader Filip Kutajar, kabuċċin. Nikin ħajjarna biex namlu dan il-ġemellaċ, morna mekk, u għarġajna morna dal-bora. Illum em membri tal-mużew, tas soċjetà tal-mużew, kien hemm Fader Paul li jissa reġa' ritorna Malta, u issa llum hemm Fader Stephen Magro minn xazzabbar illi qiegħed missjunarju hemmhekk. Il-ħin jgħid li meta ġej meta ġej, xi darba hemmur. Fader Stephen kien jgħid seminarista Witilajn, meta kont kapillan u ovvjament Konna nipromovu dan il-ġemellaċ. U fis sena barra, f-dikiss-sena li seminaristi għamlu uqfin, marra minn sitxur f il-parroċċa. Kuba. ċewa Kuba. Mis-off verament or-rajt għafna, li huxsib għafna s-ċerdu. U dal-assis li kemijak ba' eme ġivili? Le, un-battu fjament ġilura. Ad-des, kini u fil-parroċċa tal-birgu u anke il-seminarju bħala Spiritual Director u mbaħt tħajjar li jitlaq kollox u jimur missionarju għammek f'din il-parroċċa. U bħagħem? Il-dioċesi. Għadu għem sallu Għadu għem U mifa. Għadu għem sallu Kuba Għadu għem sallu mifa. Għadu għem sallu mifa. Għadu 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 kif nafu Kuba wa pajis komunista xi għal xizmin kile mostilita kbira lejn lejn reliġjon imma bil żjara ta' Giovanni Paolo it-tieni il-gvern Kuban um, ħafna għal knisja ġifir knisja ja tollerata taqdi l-ministeru taħħa um, bis biss f'dak li ħajja sakramentali manka tejn il-ħafna v diversi bżonijiet tagħhom u tinvolvi ħafna l-lajċi u koll. Diversi lajċi impenjati li jgħatu kontribut kbir fil-parroċċi ta' djoċesijiet differenti li kien jolqotni u koll kem il assis għandu xi għamil jem, ġifir per esempio il-qodġa l kien mill-ġemma fil-ħaxija, għax tanti kollu postijiet fejmur. Enftit għassissi ġifiri, komparat. Tanti kollu postijiet fejmur, jibda l-ġima fil-axija, zoċ u d-disit s sebt fil-ħodu, t-nejohra s sebt fil il-ħat fil-ħodu t-nejohra, u t-tnej uħra xie differenti l-ħat fil-ħagġija. Ġvi l kellhom revival tal-fidi xorta għandhom problema li ma nġbiz zejt Pero jisu fl-Amerika Latina kollha jem dil-fidi kristjana jek na' prezenza għawija. Ekku. Ovvijament il-Kuba kim maħkum l-Ispanjoli l-għura ħadu l il-fidi kattolika. li baqet minn kajja dak li għadda Um, il-poplu minn -その ja din l-esperienza tal-komunizmu ba' jossi il fidi u anka l-gvern kuban illum jittollera anka poluċizjoni t-etċetra. Taj ma' mankoċnaf li għanna missionari u l x-kuban. U għem saċerdot agostinjan kol li jieti għalem fil-seminarju ta' Havana. Aċ-kuban u mill mil-postijiet li ek vera nix mur U vera, ikkan, jieton maj in my bucket in list, ma n-somma, ma bis, mort father, le? U le, mort l-Australia u koll, zur il-Maltin, tal-Australia, kienet t-esperienza sabiħa, A s-n-nilu, d-dem li biex nerġamur, ma t-tessi bil-żmien. U kont mort u koll zur il-Maltin, Kalifornia u koll, u Detroit u l-Kanada. California jina mort fera s U l-Kanada, kell l-opportunitan għna me l il-Maltin u unbat ovvjament fl-Europa, insomma. Kuma anka esperienzi zbieħ? L-iktar post li mort, fħajti, naħseb Roma. Pħali, fħadir. Verament nħobu. Għax l-iktar post li mort u u kważi, kważi niprofa immur Roma kull sena biex nħedek il-verità. U l-fat li timxi Roma, dik il-belt għanda xaħġa, specialment il-ċentru storiku. Għanda xi ħaġa meravinjuża. Ġifieri l-arti tawk il-knejjes kollha li huma arti għaliex Vittorio Sgarbi Ja kemm huwa bniedem polemikus immens dejjem jgħid meta jikkritikaw l-reliġjon Kattolika jgħid kieku ma kienx il-Knisja fl europa arti kważi m'għandna xejn. Meta tmur Ruma, meta tmur Firenze u tmur ħafna bibli toħra madwar l-Ewropa, vera l-Knisja dak iż-żmien ta' teżwarji artistiċi lil lum ma' attractions għat-turisti daw kiku ma jesistux, Ġifiri, il-knisja ta' tħafna minn daw, min daw l-affarijiet, għammurru għal-pawza għasir uħra, għara nisimaru Klaudija Fanjello, għara nkomplu nitkelmu ma' Fader Martin, pa' għumana. Klaudio Fanjello, mek smajna ġmielek. Għan saqsik mistoqsija ek, filosofika jew komplikata, ma' nafxie. Xie għalik, xinu il-ġmiel tal-ħajja? Mela, jina forsi kif jafu ċertu semmija, tlet snin ilu kont marit bil-kanser, għal għreċa tal-laffiet, u ħagġa wahda tal-limt, fost laffiet kolla li tal-limt, illi kull ġurnata ija prezzjuza, hija rigal. U għallura naħseb kull ħat għandu japprezza prezzja rigħal tal-ħajja u jgħamil l-ħajja li jista mill-ġurnata li għandu, għaxħada Um, taf um, mat-għumx. Għallura, ma, ma eja u neħxu l-prezent, neħxu għablaħi għarmot possibli, niprufaw ne neħxu l-kmandament tal-imħabba, niprufaw ne neħnu l-Lohrejn, nitbismu ne l-Lohrejn, u um, namlu l-ħajja sabiħa taħna u tal-Lohrejn, um, kif għandu dritt kollu kullħattu ġvera. l, -kul l, -l sfortunatament sfortunatamente, nisimu bħafna gwerer, issa u ħafna Violenza. Violenza u ħafna. Violenza anki memżon ikun hemm gwerer. Li tara anke ġo pajjiż nixku dan nies joħorġu għal xulxin jagħtu fit-triq violenza verbali fuq sofra. Individualiżmu kbir li u materjaliżmu sfrenat meta tiġi wiċċ imbuċċ mal-mewt. Tgħid dak kollu li ġemma jxħajx jgħidse minnhom. Xħejħdu ħaddieħor, fim tal-ura l-affert materjali ma jiswew xejn, dak li jiswew l-imħabba li tkun għattejx għalik nifsek u għall-oħrajn. Kon tibżajek li tista it-mod bi għal-marda? Ovvjament, euh, meta t-nata l-ahbar, dak li ġif maħħok u ġvera. Ma nejt dritt l ewwel li li realizzajt, et kem verament min jorbot album mal ta' din l-art et jgħamil zbal gbir. Illa li fl axar mill-axar mħat Eja u ngawdu l-ħajja, jom n-eċu għab mod sabiħ, n-dedikaw xajjietna l-loħrajn u koll, kullħat s-kont s-sejħatiju, minn fil-familja, minn fuq il-posta x-xol, natu l ħajjar li nistu biex namlu din id-dinja li għetniċu fija naql-izbaħ mill-li. Aħna fil-reġjon taħna nemmu li metammu tu m għal-ħajja ħjar. Mċe għeddejmek nisimaw fil-Vangelju, ta' għammur nisimaw l fil priet fil-Diskorsi tal-Assisin tal isfijietu tal-Papa. Għala taħseb illi jina man iġudu kalħat, fuq fu il nifsi għed nitkellem, għallura għala taħseb li aħna bħala umani nibżaw daqsjek l-immutu. Fimni aħna b'nedmin u ħat ma iġtiq u ħat iġtiq ovvjament ovvijament, kikollog disajn sena mbatt tinduna l-wasalt, ma il-mewt jisuħat ma jridax, ja l-ħatifirdek firdek mill-ħbib tijak, mill nistik tal eżis tijak, ġifiri ta' kollu um, dik l-ansjeta l ġib maħħa, realta tal-mewt. Però pero fl-ħar mill-ħar nafu li destinazzjoni ta' għana sal-qabar imma sal-ħajja ta' dejjem. U għallura, eja neħxu l-Vangelu fil-ħajja ta' għana ta' kol-jum, xalli, metal-mulej sejħilna, l-esti bil-muzbieħ jiexel fidejna. kif hoppjajt l-arċis of, um, nishtiqni mulej, imma. Xallini na roħ. Minix maġġe. Eżat, inti kem komplita għamil ħafni ktar. U ħafna ġit fid-dar tal providenza mfakkarkom nar il-ħat, jgħan jgħan nar il-ħat ta' unik fuq RTK 103, Nkunu kol etni tolbukom biex ta' tu donazzjoniet ta' kom biex ta' tu s ta' kom, ħalli jahna nejnu ħafna l-dar tal-Providenza, s-saħnet l fil fid-dettal u kol ma' fader martin għalli għanda bżon ħafna flus, jadar li tagħmel ħafna ġi tal-lura kunu maħna, għanki matul il-weekend li ġej, waqt il-maratona ta' dar tal-Providenza, aħna mux ħammuru l-ġenna, xġak ġanluka Grignani kellu kanzunetta destinazzjoni paradiso. Aħna ħammuru dawra mal greenfields jissa, b'kanzunetta sabiħa ħafna, na' antika mux l-Greenfields Greenfield uh, ġibuli memoria ta' metta konna kien kien tara waħdu mill-naħseb l ewwel Long Place li kien ikollhom kun ndoqwa. Xrajta jien fader Martin, sibta minn barra minn Malta. Sibta minn barra minn Malta, firmata mit li tal u ġew tal-Greenfields meta l nidra tbagħad ċassa. Għalli da minn fejn ġibta. Nselmu wkoll il-memorja ta' Carmen illa ħallitna bħal dan minn sena fil fl ġurnata ta' Novembru. Selmu wkoll il ta' Karmen persuna fantastika. Long Place sabiħ oħra. Illi kul li tritint kitba tal-professur. Manuel Mifsud, ħabib tiegħi kbir li naħseb hija xi ħaġa. ħafna l-long place Ta' min jozza. Vera żbieħ. Vera Nisimgħu l-Greenfields u l-kanzunetta il vapur tal-art. Karmen, il-Greenfields, il-Vapur tal-Art, il-Vapur tal-Art tana, ħafna nuħafna memori l-lum, ma fader Martin Mikallef, mux bis memori tal-passati maħsibijiet, il-li kultant ikolna bżonni nisimaw, u mela li specialmenti ħafna meta nkunf konverzazzjoni, ma anki meta naqra. Meta taqra il ħsibijiet jisom iġrubiku, kultant tibda t-kollok ċans fuq l-affarijiet li ma jkollok se jirrifletti fuq, il li xaħnek fil-karotza nisimaw il-radio. Jekk kedin ximkin nistenne un nqalbu l-mobile, allura naħseb il-li daw kuma l momenti taskiet illi jkonna bżon nirriflettu. Kemm huma importanti għalik dawn il momenti taskietek, il momenti ta' riflessjoni fħajta. Kif edna fil-bidu l-ħajati mimlija ħafna, u allura l-sib titħin biex kun fil-kwieti, niprofa namela l-għal fil il-ġurnata tibda. Tibda rota d-dur. Ekku, nejt ftit il-brevjar l ewwel ħaġa fil u inħob nisma xie riflessjonijiet dal-axħar snin. Kont et nisma l of Robert Berin li għamil assoċjazzjoni importanti jisima Word on Fire. Um, kien la' animi il-koġin li wa missijan l-mużew fl-Australia, Adelaide. Um, kien introduċi animi jow, mux fissens il-tqat mi personali, ma kien. Għallek bieħ. Għallek bieħ. Um, u bdejt nsegwi l-omelijiet jow, għandu video su u katekezijiet fuq suġġetti differenti. u l-pastorali tijow kienet um, di l-associazzjoni l li javanġelizza bil U bat wara eventualment sal- isqof, kif kienu kol prezenti fis sinodu tal-isfijiet li għadu kif intem dal axħar għatma kelli l-opportunita nil taqmiju ma verament nishtiq nil taqmiju x'vera s-of bravu. U għallur nħob nisma dawn, bħalissa nisma kol il-Ferrando Armellini li għu biblista tajib ħafna, ġerment insegwi il ħsibijiet jew fuq il-Vanġelu tal-Ħadd u dejjem tallem. Dejjem nitgħallem minn dawn il-riflessjonijiet li ssib fuq l-internet, speċjalment un bil-lejġili. Ma għuġi stan orqot, nisma minnom verament jajnuk. Iġi minn li tijam l sorprisa sorpriza, iġib l il-ċaħat, tisak Jafu l-minandu iġib l il-dallis għadilajt ċol Australia, diffiċi ma you never say never, ma tafxi ma tafxi kun et forsi xi darba dawk li qed jisma' hawn ixu jagħmlu sorpriż għal Father Martin, issa smajtu x'inhi waħda mill-kbar ġew qattiegħu. U l-Amerika propja. L-Amerika qiegħed issa, għarrid wija mhux xorta. Ma l-Australia mistess bogħod kif kuntilt qajt miegħu għad delight ukoll illum sar isqof. Sar isqof hu da dan. Darwin, bħalissem semina l-istgħu miegħu wkoll qed l esperjenza Il-seminaristi, il-seminaristi, ma tħana jiddu sena barra jimurru ġo pajjisi jħor. dak li l-istudenti jgħamlu l-Erasmus, jisu l-Erasmus tal-assisi. Malta u koll la ġinti metta t-murta l esperienza ta' xol barra jgħamlu l-ta. Jgħamlu ta' kontet n-sudja biex nħati ċa għamlu t-leċur l-Irlanda, l-Irlanda ta' fuq. Nistanejt il-li kiena wahda mill-isbaħ esperienzi ta' ħajti, u wahda mill-esperienzi li ma t-insa. T-infetaħ realtajiet differenti. t different realtajiet kun ġo jħor. Tittasar l-ħwejjeċ tittara kif ħati inti inti, titmur tagħmel shopping inti, fil-li tkun fir-realtà li kollu tagħmel lek kollox ommok. Fil-li tagħmel tliet xhur waħdek ħafna affarijiet tibda titgħallimhom. Wa bżonn jużu ukoll li nagħmlu dawk l-affarijiet fil-ħajja. Ħammorru nisimgħu kanzunetta oħra, wara din il-pawża qasira nisimgħu il fabrizio Faniello u Fjamma l-Pawmana. Il-fjamma ta' mħabba, il-fjamma kbira ta' xogħol li kun għaddej kull jum fid dar li t-mexxi jinti nerġan aħna fil-weekend li ġej għawnek fuq u 103 inkunu għedin namlu din il-maratona ta' darba f'sena sena il-fondi kolla li għad-dar tal-providenza. Fader Martin, għedin naqra dwar din il-fjamma sabiħa li s l il u l-imħuħ ta' tant residenti u ta' tant nis li għandkom imdawrim fid dar tal-providenza. id-dar tal-providenza kif jafu s semja t fl-elf 1965 minn għad soppardi, kien saċerdot ta' nis ħafna, involut ħafna fl-azzjoni kat-tolka, involut ħafna fil-medja, kellu program kull nar taħat fuq Rediffusion, s-sija tal-morda, l bħalma palma inti ta' fek malta kolla, da' kienet ta' fu malta kolla, u anke kien involut fil-edukazzjoni, għalix kien beda għallim ta' religjon un bat spiċċa um, anke jgħati training l-teachers li, li, li fit training college taħħom um, kif jgħalmu religjon, etc. Meta wasal biex jirtira, mis xoll um, flok baqa um, jgħalġaġa ħafifa daħal għal dal proġett ambizjus um, induna li ħafna persuni b'dizabilta' f'Malta, dak iż-żmien um, kienu Literalment meqjusa jisom t-tini u t-tila ma ġveri, meqjusa bħala ċittadini indaqs, għafna minnom moħbija minn minn soċieta. Kera kien, di, kera li xina niftakar skola, jina niftakar li. Dizabilta ġveri, f-zmin, ġveri. Jima xek, bar niftakarin nanna t illi minn kollu tifel b kienu jahbu ma jħorġu għom x U hija xi ħaġa ħafna din heavy jekk ħafna. Tifhem li. Kien hemm ħafna misconceptions, eċetera. U dummi kiel naħseb li joffri da residenzjali l daw l-persuni biex ikollhom ma post fe jiexu b-mod dinjitus. Eżat, ta' tiħ dinji ta' għaw l Ma' fl-istess u diversi pionieri oħra fil-qasam tal-personi b-dizabilta, fostom ġenituri ta' personi b-dizabilta stess, b'dew joħol u movement biex issir bidla kbira fil-pajis dwar kif nħarsu lejn il-persuni dizabilta Fil-fat, interessanti li meta miet fil-1987, meta jintħal t-seminarju, Min qatt għatma kellimtu ma l miħu diversi drabi f'okkazjoni differenti. Għatma um, kellimtu mod personali. kif mitu, t wakfet il kommissjoni Nazjonali Persuni b'dizabilta. dizabilta U il-Komissjoni mbatt kienet strumentali biex jisiru ċertu servizzi, anke servizzi fil komunità biex il-personi b-dizabilta jibqaw jiexu mal-familji taħħom, biex jekk il-familja jikolla support finanzjarju, ċertu servizzi oħra, anke fil-qasam tal-edukazzjoni, biex u ma jistaw. Eżatte ġifiri, per Illi li jissa għall-lum, it-falli kol-lum, bżonni jitt speċiali, me' mbżon disabilita fizika jew mentali, inti jippa, t-tiffa li jitt t l iskola normali, jina ta' u l-lessi. l issa drajnija di, naċi laċi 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 l-insena s-sili. Miċa li... Ila s-siri ġviri. Naxseppi la xie sena. 20 sena, ma grazzi u. ċvina niftakar kelli program darba fuq il-telefġin kelli l-Merluis kolajropri jek għal-President Temeritu u l-Ex-Prem-Ministru Lorenz Gonzi u kienu għet jitkelmu, għemħadmu fl-imkien biex jgħamlu daw l-affarijiet. Barra l-edukazzjoni inklusiva li kienet milestone importanti, kienemmu kol t-waqif tal-Aġenzija Support imma iktar minnek l-ewel liġi li li tissalva gwardja il-drittijiet tal persuni b'dizabilità li għaddit mod unanimu kienet l-ewwel liġi tas-sena 2000. fejn Liġi opportunitajiet indas persuni b'dizabilta. Ovvjament un bat emendata u l-lum malti affirmatarja tal-konvenzjoni tal-ġnus ma'għuda drittijiet tal-persuni b'dizabilta Din il-konvenzjoni u kolli jariflessa fil-liġi maltija ġvida u ma affarijiet li għal-kem l-lum nħuħdu għum for granted kienem ħafna ħafna xol, u għara dan i xoll kienem ħafna batija u kol tanis okay. eh, li kujnu b-dizabilita li għadhom okay. b tal-familji taħħom ġvimon sinjur Mikkel Azzoppardi, beda rivoluzzjoni

il-personi b'dizabilità jena taw dak li ju dejjem dritt tagħhom. Fid-dar tal-providenza ta' ti servizzi kolkom nies li huma visiting. Ġifi perżempju persuni b'dizabilità li jiġu. servizzi residenziali permanenti. Ma' għanna ftit grupp zejr li jiġu għemmek dak li nseħu l-respajt. U għandkom nisli li joqdu għem mod permanenti. Ekku, ma' mbatt għanna kol il terapeutika li dik jużaw ċertu nis li kolom terapija tal-ilma, għanki minn kollu xie inġeri, jew ċertu kondizjonijiet li l-ilma jgħamillu tajjeb u jġu għammek għara li jkunu zaw residenti biex jgħamlu din it terapija u koll. l fatti li għandkom daw il-servizzi koll, ovvjament, minna dubju kif għandajem ni, do involvi spiza fenomenali. U issa il-gvern pen importanti ħafna li jizviluppa iktar serviz ta' assistenti personali bħalissa dokument tal-konsultazzjoni li jahna tal- għadna kifu kol tajna l-kommenti tana għal dan il-dokument biex jekkista jkun il persuna b-dizabilitat tibqatejx fil-dar taħħa, fil-familja taħħa bil-support meħtijċ Tajjeb, bħafn, ġvij, dawk li għed tismawna dawk li għanki għed jismaw il-program fuq Spotify għed jaraw fuq YouTube importanti ħafna li jahna għatu xaħġa l-daw n-nis E, illi jajnu tant daw il-persuni b'dizabilità jihdu tant xsibom aħna xaħġa zaħira billi ta' 10 euro jew 20 euro miex ħatibdillek ħajtek imma jekk kullħat jati 10 euro jew 20 euro fil-weekend li ġej waqt il-maratona tal artikeja un nek dar tal-Providenza nkunu qed nibdlu l-ħajja ta' ħafna nies nkunu qed nagħtu s-support lil-Father Martin l-nis kolla l-li għandu jaħdmu fid-dar tal-Providenza u ovvjament ħafna volontira u koll l-li motu in morru jgħatu daqqatit. Għammorru nisimaw kanzunetta oħra, li n-darba ta' David Azzopper, di l-asfur tal-bejt un-bat pawza għasira un-komplu ma' Fader Martin i pa' Fader Martin, dal-axħar intiq riġdal ktib fuq iċċajt. Ekku ċajt minn fuq l-ambone. Jinn dem kien jaffasċina, n-ċajt ġifiri, naħseb mis kien persona umolistika ħafna. U betta nisma ċajt ta' jisa' tibqa ġummoħi, għandi diversi ċajt ta' t-folija, wahda minnom kon smajta fuq it television ta' tifel li ma' mliġi l-homework, u bat il-teachers ta' sietu għalfej ma' mliġi l-homework, u dak

kid għal il nadurrenja konna għadna l-mużew niftakar kien ġi għamil xilazzjoni u għal ċajta beqet moħi tal-konċilju Vatikan it-tieni. Miet il-Papa Ġwanni Pawlu Ġwanni 23 li ovvjament beda l-konċilju. <coughs> u kif tala San Pietru, għallu jina il-Papa Ġwanni 23. Għallu, min int, għallu jina il-Papa Ġwanni 23, għallu jien għamilt konċilju da. Għallu daħħalni,

ħafna fil-ktib. kimmit mit papa insomma u alla taħ bitċa orfa ċkejkna fil-ġenna. Fil u tela fuq il-bejtu jara villa villuna bil-pool b'kollox, kollox sofistikat u għallu l-għallu dak minu dak li jiexemmek, għallu dak bitċa fukat. Għallu bieċa avukat, għallu jinn papa, għallu jgħu, ma papita u għafna u għek avukati. Ma tan, tajbani, tajbani. Iġi fjeri kju miftit avukati dak, l-lir jmur il-ġenna l-għura promoti għu ta' fil-la kbira. Ta' uħu ċajt ħellu anka ċajt. Ekk, għallura għadda ċajt li kont nisma ġbartu, għallu xum bata Meta kont u t-lajn kappellan, għallu li s-sawek hi l kappellan ta' qablek.

tibdaw njiddu ċajt, ġivir għan t l-essijat, tibgħaddej. Għandek ah, ħafna xie t Ġivir. Yeah, yeah, yeah. blejt niktibom, un um, bat kontamil til-kors tal-għarri tal-profit tal-Malti u l-professur uh, Manuel Mifsud. Fil-break njidin na minn għandu xie poezija, jaqraja, jgħarra, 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 poezija, jgħarra, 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 u jgħarra, jgħarra, biex jgħarra, Ġifiri xo dan il-ktib u kol minnħu fjara. ċajt minn fuq l-amboni. Minn fuq l-amboni. Meta kontu it-il-lajn, għu l-avvizin, id-dikit ċajt minn fuq l-amboni. Nistawit il-lajn għandkom kollezzjoni siħa,

u bl-Amerikan, mux biju kol, li għaj USB hi. USB, għax tal-Amerika. Għammurru biex nisimaw kanzunet toħra, l-lum tajtom t-kem t-ġej jintrim għaw <laughs> u biex l-lum <laughs> ta' ġifiri, l-ewel tajtkom il-kanzunet ta' Joy Givers, il-maħtik id-dwejra, u s-saħni simaw ta' klassika <laughs> <laughs> din ta' di inti Diamant. The Tramps inti Diamant Edin flakħar ba' għanna liħar zewċ partijiet Ma' fader Martin Mikallef fa' unik direttur ta' d-dar tal providenza Kont għattej dinna fuq maġ li għamlu l-ekċi ċajta ta' jibbali l t li ta' tiftakara Mi fimni l-iktar ċajta li għamlu li metta l-aqt 50 Darbtej, Darb tej ma' kelli lebda Kont morta ma tal familja mortin għadda Pinu kif ġejt lura flok morna ġor restorant nsib surprise party ta' ħafna tiegħi u tal-familja wkoll ovvjament. U um, mbagħad ieħor ta' xogħol, ġifieri eh, ġimgħa wara. Kien hemm uh, waħda taħdem li mmorru niklu għalli xi tiflan tal-Berdej u mmorru um, niklu flimkien tal-Berdej u insomma ma qasideja ġifieri. Mmur um, hemmhekk kun sib l-istess il-kollegi tax-xogħol għamlu li d sorpriza li tħalta li għa bħal mazzun kif jajdu. tal ħamsin tondi tondi, kellek sew sorprizi ġifiri, u tajje po għala xinti tati ħafna. Mħamma ġifiri mbaċ, ġifiri, mux tajlaħ u miħaj per esempio fl-ewel ta' april. Le, ma dik ormai, bxie mot jibilo għazgur. Sa naqra naqra ektar ewel ta' april. Pala xolti għak ta' direttur ta' dar tal-Providenza. Ettina na għafil u għosorek tkun il-direttur ta' d-dar tal-Providenza Eħe, ja Karga Mżawqa biex nejduwek Għandek Il-responsabilta li ta'la li Il-residenti l lahjar Servizzi li jwijġbu Għal-bżonijiet partikulari tagħhom. Li jirrispetta u koll id-drittijiet tagħhom u l-aspettativi u xewqa tagħhom. Ġifir s servizzi tagħna u ma servizzi individualizzati li jduru mal bżonnijiet tal-persuna. U allura niprufaw nisimaw il-persuna, nifmu l-persuna xi trid biex inwieġbu għal bżonnijiet tagħha. U allura għandna servizzi tat-trasport biex xi ħadd trid joħroġ, norganizzaw ukoll ħarġiet regolari minn rrit mor il-ġenituri tiju, minn rrit mor attività fil-komunità, ġifiri għanna dawk is servizzi u koll. Għanna grupp ta' ħaddima li jħduħsi pju organizzaw l-attivitajiet, per mill-weekend li ġej barra li għanna l-maratona ta' Radio RTK, għanna il-play minn ġotta ġnal-ġonnar, kitbata'. David Muscat, wieħed mill-ħaddiema tagħna, ħassier fl-Istitut Kattolku s-Sibt u l-ħadd li ġej min irid jaqta' t-tikket jista' tagħhom online. Jew nkellha mill-bar tal-Istitut Kattolku, nittama li jkun hemm udjenza sabiħa il għaliex jieħdu sem il residenti ma' fl-istesskin ma' atturi rinomati għatturi maltin. U dik il-biljetti li għanta u tkun għetmur kol donazzjoni. U l tal-providenza. Ma jgħattivita inklusiva ħafna li kultant smin niprofaw namlu għahda bħala. L-ħar li għamilna il-Covid u il-presepju ta' nannu kien jisima xie snin għabel kell noħra bħalissa. Mħiċi niftakar l-isem taħħa, ma dawnu ma t-tifitajiet li jajnu residenti u koll ikunu voluti fil-komunita. U jgħatu l-kontribut u koll. U jgħatu li l-ħattijħor. Ja, u naħseb għattivitajiet pal dawn kalli residenti jgħatu għom ħafna motivazzjoni. Ekku, ovvjament, kif jgħaf kullħad barra il-ħidma ma residenti u għahda mill-loġiħ tarasijiet u għakif li se jkollna il-flus bizzejed biex nagħtu l-aħjar lil il-persuni u allura t tinvolvi ruħak f'attivitajiet ta' ġbir fondi ħafna kuntatti ħafna ġiri l amulaw biex tiġbor id-donazzjonijiet jew toħloq kuntatti. Il-fatt għal dawk li forsi ma jafu il li sem oriġinali u li sem dar tal-Providenza, l-kelma Providenza l kelma providenza t dak li jiprof dil-Bambini, jew dak li jiprof dil-Bambini. U dar dajem imxiet b'dak li jiprof dil-Bambini. Għal-għraċi t l-poplu malti dajem kien l-sforzi il-mulej biex jiprof dil-dak li aħna jikonna bżon. Eġi importanti, ħafna nerġan idil-komuħan i bqani fintakom saħel tal-programm l-lum, jgħun għatu xaħġa zaħira, 20 euro, 25 euro, mux differenza

Mbatt fl ewwel ta' Deċembru koll, ġviri ġurnata qabel, għanzi dikidar stess, x'il l-ġimaj kun. il ġimaj kun għal konċert tal-banda tal-forzi armati ta' Malta, l-namlu fl l tal-Jum Internazjonali tal-Personi Dizabilta, li siri fil katedral tal-Imdina, u dawk nis li għet jisimowna jistaw jattendu għal dan il-kunċert u għal bxejn u minn kun jistajat donazzjoni l-dar ta' Providenza. Għamur għal-ħar pawza unisimaw kanzunet toħra sabiħa ta' ġiljen attard u d tal-Madonna un bat nal dan il programma ma' fader Martin għal li Ipaw l parti ta' tkun la' għallum, fader Martin, xinu ma' l-ħolmit u x li ba' għalek Ekku rridu namlu l-qabza li d-darta Providenza għanda tamel il-li biex il-persuni dizabilta jibqaw jiexu um, fil-komunita. U lura nkomplu nofru dawk is servizzi neċessarji li persuna għandha bżon biex tibqa fil-komunita, il servizz tal-assistenti personali djarżar fil-komunita ta' t-nejn t, t fejn dak li kun jistajazelu fejn um um, u ma' minn jirmur juqot. u li il-qoddimu kollin kunu um, nistow noffru servizz iktar ta' respajt għal dawk li kollom bżon dan il-servizz. U nittamaw li umbat jinstab direttur jħor li kompli din il-ħidma. Minti ba' għalik għafna xtati, ġifieto Ovvjament, ma' um, il-bidla tajba l-kullħat um, u um, jalla il-qoddim nkun nistaw nsibu dik il-persuna il-lesta t din l-sfida sabiħa u rewarding għafna. U anke meta t-irtira, ovvijament, inti mux t-irtira l-kollo, xaj kollok għafna. Jaħna minn irtira u għazat, għaj kollok. Kem pariri. U għafna esperjenzi li jekunim xaħġdi. Tkunin ta' s-ististaxor ta' ta' otta' il kontributtijak meta t-i xieħ, għaxa għadek minn t-i xieħ, biex t Biex ta' il kontributtijak biex din id-dar, tibqa ta' din il ħidma u tibqa ta' l il il-frott m u mill risposta jak t kemm il-ħolm t-i għalik mu <muchan> mal-ħattijħor. Allura, kemm inti bniedem il jete mal-ħattijħor, u meta niltaw ma' assisin bħal fader Martin u ħafna assisin uħrajn, nindunaw kemm il-knisja ħafna drabi u l-assisin, l-assisin il l-Maltin jgħamlu ħafna xoll, illi ħafna minnu ma' jkun għal illa fader Martin għamil saħtej ma' Zgur il-lif saħtej ma' stajni niġbru, laqqas tikka zaħira xoll kollu, illi huwa jagħmel kemm ma' residenti ta' darba tal-providenza kemm ma' ħafna nis oħra illi ma jidhirx. Ovvjament ma meta nies li stejjer mhu misbieħ fuq nies reliġjużi fuq nies tal-Knisja jkun hawn l-opportunità biex jipprova jitfattaj fuq kulħadd. Jiena dejjem ngħid f'kull biċċa tal-ħajja fejn tmur dejjem ħassib nies huma dejjem nies u maħżina kulħadd huwa man. Imma l-maġġoranza tal-qassisin f'pajjiżna jagħmlu ħafna xogħol u l-Knisja tagħmel ħafna xogħol

Mal-ħafna ta' li għamil jgħamil l-izbagħi u koll. Muxek. U dejjem dajem rridu nitolbu maħfra l-dak n-nis li forsi mal-mixi tal-ħetra għana għedġen jom bċi mod, bċi kelma, jom bċi azzjoni. Għana b'nedmin. U konna l il-tali nitolbu maħfra l-daw n-nis u koll. Naħseb għaw ħafna assisin li għet jamlu ħafna ġimlu. Jamlu bitċa xoll ħafna knisja U għet jamlu ħafna xoll u kolli għalix il-assisin naqsu, mux pala. Bella l-għura xoll zdiet ħafna. Ekku. Ta' jie saċerdot jibqa parti mis-sinsla ta' soċieta ta' għana. Jina għandik tipa għalik fader Martin, għalix għan Merlin Publishers. Kull ġimma jitu għuna ktib, dan jismu ktib xwejjaħ. xwejjaħ. Ena li xuwa interesanti. Hafna dak tib sabiħ, hafna ta' George Mallia. George Mallia, nsellim l-għu. Barra li penġi sabiħ, hafna George. George kien jallim l arti seminarju. Għanke l-Malti. Mallura, xbib. Mela ħati hu bieċi l-izgur ta' raħ. Bar ma ovvjament il-nima naraħ hafna. Jina għadna raħ palissa Ma Mallux komunikajna u kol. Skolati għajanna proġett, għanke fl-imkim mal-Universita. Iġviħati hu bieċi l-izgur ktip iċweħta ġorx li publikazzjoni ta' Merlin Publishers u għawijħet mil-kodba illi l-Merlin Publishers u minnawni ni u miħatuna kull ġima anke biex nipromovu l-kodba u l-letteratura maltija. Grazzi ħafna, Fader Martin, aħna ikolna l-opportunità nerġaw nisimawk fil-weekend li ġeja unnek fuq il-radio ta' fuq Artike 103, metan kunu għetin xandru. kważi. Il-maratona ta' d-dar tal-Providenza dan il-ktipu għalik. Ta' much laħħa n-ezat. Samtadin ta' għamal. Ma' George marka t-sobbar di ta' għamal. Eidlu jifirma xoli. il-ġimma li ġijak kifet il-kom t-kull la' ma' xandarx minnħabba l-maratona ta' d-dar tal-Providenza. Nerġa' fakkarkom, nerġa' namlilkom appell tal-axħar. Eja unatu xaħġa zaħira li l-inna fil-verita ma ta' nix differenza 10 euro u 20 euro imma jekkul ħadja t-dik xaħġa zaħira il-weekend li ġeja waqt il-maratona ta' RTK 103. lil l-dawn il-persuni nkunu għatnejn u għan biex jikollum ħajahjar unkunu għet nejnu biex id-dar tal-providenza tibqa għaddeja b'din il-ħidma kbira li għet tamel ta' kol jumħafna ħidma fi silenzju ma' fader Martin u ma' niskolla li jaħdmu miħaw u daw kolla li kunu għet jajnu. Grazzi tal-kontumana. Grazzi li l-tutt. Grazzi li l-tutt. Sport Puma, Derma Jonathan's Jonathan Sbarber, support li għatu li li jina nkuma għakum ċorta bil-program Wake Me Up, mis-6 ta' fil-ħodu, un til-ġimad kollha kolla għaddi kumma il il ta' wara. Il-ġurnata t-tajba l